Dewmien esaġerat f'xogħlijiet fit-triq taħt ir-responsabilità tal-Kunsill Lokali tal-Arb b'inkonvenjent tar-residenti li ħadet xurtwal ġie solvut biss f'qasir żmien wara intervjent dirett mill-Ministeru għal Għawdex. Din kienet il-konklużjoni ta' investigazzjoni mill-Uffiċċju tal-Ombudsman li rrapporta li l-problema ġiet solvuta fi żmien xahar fil-bidu ta' din is-sena tant li wkoll ngħata l-ewwel saf tat-tarmak. L-investigazzjoni nbdiet wara talbiet għall-għajnuna mingħand residenti ta' Triq Tumas Kassar fl-Arb fis-sajf tas-sena l-oħra li rrapportaw inkonvenjenzi serji minħabba xogħlijiet li tawlu xurtwal u twaqfu f'nofs seħħja b'diffikultajiet kbar għalihom ta' aċċess fost l-oħrajn. Fl-istħarriġ tiegħu l-Ombudsman sab li x-xogħlijiet taħt ir-responsabilità tal-Kunsill spiċċaw b'diversi problemi, inkluż in-nuqqas ta' stimi u approvazzjonijiet finanzjarji ġodda. Peress li ma ġiet ippreżentata l-ebda skeda ċara testija, l-Ombudsman talab l-involviment dirett tal-Ministeru mmexxi minn Clint Camilleri. L-Ombudsman irrapporta li x-xogħlijiet reġgħu bdew fil-bidu ta' din is-sena u sal-bidu ta' frar kienet solvuta l-kwistjoni. Wara dawn iżviluppi l-Ombudsman għalaq l-investigazzjoni u rringrazzja lill-Ministru għall kooperazzjoni tiegħu filwaqt li sostna li se jkompli jsegwi kwistjonijiet ta' tħassib pubbliku biex jiżgura standards għoljin ta' amministrazzjoni tajba. Sa dan it-tant stqarrija mill-Ministeru għal Għawdex qalet li din it-tielet triq residenzjali minn 100 fil-Gżira li l-Gvern wiegħed li jirranġa fuq 3 snin għal ġid tar-residenti u ta' kull min jażel li jżur lil Għawdex.